Mela bħala proċess tal-qubbajt bejn l-abjad u l-iswed totalment differenti sewa, jiġifieri l-iswed għandu proċess għalih u l-abjad l-artab għandu proċess għalih. L-artab trid tibda billi issajjar il-karamella fuq ġiex burners mhux ġal forn għax ħafna jgħidulek iddaħħlu ġal forn, il-forn tingalja l-lews. Qabel tibda tingalja kollox. Mela l-ewwel li tibda tingalja l-lews u l-ġellews tiżen għal kull tisira tagħmelhom ġallandi biex kif intu ssajjar batlanda u mhux toqgħod tiżen dak il-ħin qed tifhem u mbagħad niżnu l-bramel bit-zokkor ngħidu ħansajru 20 tisira llum. Mela rridu nimlew 40 barmil għax kull tisira għandek ġiġborhom. Allura tiżen 40 barmil u mbagħad tiżen 20 landa lews. U mbagħad tibda tipprepara l-forom. Tgħid mela jiena minn kull tisira noħroġ 5 forom. U tibda titfa' it-zokkor, il-glucose, ikenna bottijiet ikunu blużin ma noqogħdux niżnuh. Timliħ dak, timliħ sa fuq u timla u tagħmel. Kif titla' sa ma titla' temperatura tħabbat l-xkuma. Meta tgħid xkuma għandek l-abjad tal-bajt. Mela waqt li qiegħda ssir il-karamella b'ġiġborhom fuq in-nar, għandek il-mikser idawwar l-xkuma. Nagħmlu ġiġborhom tal-karamella b'ġiex temperaturi differenti. Tagħmel l-ewwel borma b'temperatura, titfaħħa fuq l-xkuma, tħallija tħabbat biex tikber bil-xkuma. Sa ma jda titħabbat l-ewwel karamella mal-xkuma, it-tieni karamella għadha tgħidha fuq in-nar. Xi temperatura trid tkun ħafna iktar minn l-ewwel waħda. Mbagħad kif tara li din waslet li ġifieri gummat kemm suppost, l-oħra tkun orbot, ittallaħħa sat-temperatura li u tarġa' titfaħħa fuqha. Tarġa' tħallija ddur ġal-mikser, qegħdin nitħattu taħlita ta' 80 kilo, jiġifieri. Kif ikun gummat it-tieni karamella mal-ġalaġna, tagħmel aktar slow u titfala l-lews u l-ġellews u l-flavors. Sewa, kieni tal-vanilla ħad titfala l-vanilla u kieni tal-strawberry ħad titfala l-strawberry u tħallija id-dur ħajitħallat il-lews mat-taħlita kollha peress li għandek taħlita kbira. Mbagħad nitfu l-mikser, naqbdu il-garderetta, nitfawha fuq tank bir-roti, immorru fejn l-irħama li rridu naqalbuha fuqha bil-corn flour fuq il-wiċċ tagħha biex ma teħelx. Naqalbuha, inqattawha biċċiet u nibdew nistivaw ġat-tilari, ġal-forom. Inna ngħidulhom tilari. Issa t-tilari jkunu tgħid illum ħansajjar pereżempju iż-żgħir, għandna tliet daqsijiet, iż-żgħir tan-nofs u l-kbir. Tgħid illum ħansajjar iż-żgħir biex ħin tqabbad il-magna tal-packing. Tgħid qabbattilha plastic size minnhom. Llum insajru kollha dan biex ma toqgħodx tibdel ir-romblu u tissettja l-magna. Tgħid illum qattajt u pakkjajt kollu da size. Mbagħad l-għada tgħid qattajt timla size ieħor. Qed tifhem biex ma toqgħodx tibdel kull darba il-setting tal-magna. U kif tlesti il-forom trid tħallihom fuq l-irħam salada. Ma tistax tqattaw dak il-ħin. Titħallih salada biex jiksaħ. L-għada filgħodu niġu naqalaw il-blokki minn ġal forom, noħorġuhom fejn il-magna li tqatta. Nibdew ikunu 2, wieħed iqatta u l-ieħor joħdilha. Mbagħad imorru ġat-tilari fuq karru għal fejn il-magna tal-packing. Mbagħad l-istess hemmhekk wieħed jitfala fuq il-conveyor, l-ieħor joħdilha u x'ħin ħodilha jagħmilha l-label mill-ewwel. Jipprintja l-stickers u jweħħel l-stickers joħdilha u jweħħel l-sticker kull darba. Mbagħad nippreparawh ġo kaxxi u ndaħluh fil-cold room u kull meta jiġu l-lavranti biex jiżnu. Kull ġimgħa jridu jiġu jittopjaw sewwa, pereżempju ramaw dil-festa jinqosni daqshekk kbir, daqshekk żgħir. U kif jiġu jsibu x-xogħol lest, qed tifhem? Issa liebes hija totalment differenti.
wieħed sajjartu llum u qattajtu l-għada. Liebes sajjartu trid qattaw kwart 10 minuti wara xi jibbislek ma tqattawx. Dak ma tistax tqattaw bil-lup għax jifarraklek. Allura taqalbu is-sajjar karamella ġifieri l-istess bħall-abjad, imma m'għandekx xkuma dak. Is-sajjar fuq il-burner l-istess u borma, mhux ġiex borma, m'għandux jaqsam mal-abjad. Ittalla t-temperatura kif tara l-karamella li saret titfala l-lews u l-ġellews u l-flavor nitfewlu bastun tal-kannella, taċċi tal-qronfol, mija u għat-toma. Taqleb fuq l-irħama, tqalbu, għandna forom tal-stainless steel ħadid, jiġifieri mhux injam, l-oħrajn iridu jkunu tal-injam bil-fors. Tagħmlu ġal forom, tressaq fuq l-irħama, sama biex it-tisira tibqa' ġejja waħda wara l-oħra. Ifhimni aħna meta nsajru dejjem trikkun wieħed ma tisir u l-ieħor qatta. Ħalli tal-aktar fix-xogħol, ma tistax issajjar u tqatta wkoll, inkella ma titbaxxi n-nar bil-Malti. Għal-ġiex burners jagħtu borma naqlibha l-oħra tkun waslet u kull darba naqleb fuq l-irħama u intihom ħajqattaw. Imbagħad. U wara ftit minuti x'in tibda tmissu hekk b'subajk bejn hija tartap u qiebes jaqlalu l-forma minn ġo fih, jitfgħu fuq irħama oħra u jqatta. Għandna gauge inwaħħlu biex is-sajż kollha jiġu ndaqs, tafsu fuqhom u mbagħad kompli tqattaw bis-sikkina. Issa meta ikkun jagħti is-sajjar liebes, importanti li meta tkun jagħti taqleb, titaqleb fuq irħama mhux stainless steel għax inkella jeħellek. Tidlek l-irħama biż-żejt biex ma jeħellekx u jekk pereżempju llum għandek 30 tisira jew 35 tisira jiebes ma tistax taqlibhom 30 tisira fuq l-istess irħama għax tfaqqa ħielek. U t-tieni net barra li tfaqqa għandi jiġifieri nfaqqa għax fimni fis-sajf fil-bum tax-xogħol jinġieli bil-lejl inkun maqbub bla xogħol peress li dak m'għandekx mixers u lupi biex tqatta ma tagħmel storbju. Immur nar mal-mara fil-weekends ġol festi u mmur insajjar il-qubbajt liebes jiena. Tifhem jiġifieri ikellek id-domanda bil-fors l-irħam tittateh naqra aktar milli jiflaħ. Importanti li tgħid għall-mienu tgħid qlebt 10 fuq irħam oħra u 10 fuq irħam oħra biex issarraħ naqa' l-irħam kollu. Dak jaħraq itaqqab, it-tir naqra kultant intu tħawwat it-tirlek naqtaq tira ta' timmarkalek ta' kollaġġett li tkun ħatamel għandek ħafna preparamenti qabel. Jiġifieri n-nies dawk missa jaraw jew x'kont qed tagħmel. Jiena pereżempju biex għamilt il-karamelli, missieri buqa jmur jaqtali l-ħarrub, nitħnuh ħalli meta nkun ħansajjar ningaljah, nagħmel il-ġulep, u mbagħad kif naqbad insajjar għandi dak kollu lest, mela l-ġulep lest, għattalla l-ġulep u sajjar u tgħid għandek ħafna preparamenti qabel, tifhimni? Ġifieri dak kollu xogħol li ma jidherx mhux jiena ħobb nagħmlu pereżempju bħal karamelli mhux se nitfgħu essenza tal-ħarrub. Jien insajjar il-ħarrub, nagħmel il-ġulep bih, jien anke ġulep tal-ħarrub nagħmel ġal fliexken u tbih biex iħaltuh mal-misħun u hekk. Ġifieri dak trid issajjar qabel. Bħala ħellu tradizzjonali għandna ħellu li huwa fil-festa tiegħu. Pereżempju għandek il-karnival tagħmel il-prinjolata, dik nagħmluha wkoll. Imbagħad tiġi jibda r-randan. Qabel randan nibdew bil-karamelli tal-ħarrub u kwarżimal, figolli. Dak kollha attività bħal speċi ħellu tal-okkażjoni, mhux li tagħmlu qed tifhimni mista tagħmel figolli sena kollha u tbiehom jew il-prinjolata dawk biżmienhom qed tifhem. Nibqgħu għaddejjin bħal speċi minn staġun għal staġun. L-aktar oġġett mhux li nibgħod għax ma rridx ngħid li nibgħod imma l-aktar li joħodlok ħin il-peniti. Il-peniti dawk fihom ħafna dawk għoljin. Irħilu barra li l-materjal għoli imma l-ħin għoli aktar minnu il-ħin li fih. Mela meta għamilt il-penit tissajjar it-tisira tal-qubbajt. Tqattaħħa biċċiet, tirrumbla taf il-limuma jkunu jisom sigarri
Mela irrumblajtilhom. Inkun jiena nirrumbla wieħed ma' ġenbi jqatta' il-qisin, nagħmluhom strixxi hekk fejn xulxin u nqattaw. Mbagħad imorru kien hemm xi tnejn oħra jirrumblawhom ġalosti. Mbagħad minn ġalosti kien hemm xi tnejn oħra jippakkjawhom ġol-fidda koloriti, kollha kuluri differenti. Mbagħad kif tillassuha tittoqgħod toqgħodhom ġol-boros u nagħmluhom 50-50 jew 100 skont dak fihom ħafna logħob. Fimni, għax-xogħol tiegħi trid il-paċenzja, ma nara bniedin anke għandi żgħar pereżempju kalmi. Madonna meta nara jibda jaqbadni le. Il-periti ngħidlek inkun sinċera miegħek dejjem jiena nieħilhom għax it-tfal qishom jorqdu fuqhom. U jiena kważi naqbad it-tilar u nibda d-dejja, ma nieqafx issa drajthom, ġilqas nieqaf break nibqa' d-dejja u nobrom u da. Imma xi ħaġa li hija passjoni tiegħi hu li ma niddejjaqx nagħmel għax jiena da xogħol inħobbu ħafna. Meta kien hemm żmien li jiena waqaft ma stajtx immur, ħassejta ħafna għax għaddejna għal iktar meta sfortunatament imrattu. Kien xi ġimagħtej 3 ġimgħat qabel il-milied. Kont l-istejt bid-dar ġifieri lesta mżejna u hekk. U tabib qal li mhux ġib ir-raġel ħankellmu għatlu għala, u beda jkellimni u għalli minti ġed tifhimni. Qomt minn bil-qeda għatlu sma' jien għandi xi kanser jaqgħu. Għalli dispjaċini su wiċċuq raslu għalli dispjaċini għalli iva, għalli għandek tumur. Kull ma jgħatlu mhux għax xi ġrali għatlu għammi kif ħanejdilhom ġej il-milied. Bum waqgħet mal-art. Ma nafx ġar iżjed u mbagħad daħalu rani nikbi u nduna mal-ewwel għalli ġara għalli għandek għajnik nar. Għatlu t-tabib tajdlu inti għatlu għaw najdlu jiena. Għalli inti taf. Mbagħad għatlu idek għatlu għantik ir-rigal tal-milied għatlu għandi kanseru. Kienet sajjetta fil-binazzi imma però jiena nkun sinċira tant inħobbu ix-xogħol tagħna li ma bdejx nagħti kastija nnifsi u ċertu sentom kienu hemmhekk rajthom u ma kontx nurjah lir-raġel x'jiena nara. Imma f'did-dinja li jiġi ma tixtajt kemm jien miskina jew kemm jienek le, tittajt irrid niġġielidlu dal-oġġett u rrid nerġa' niġi mari kif kont. Dik il-motto tiegħi. Nipprova għax imbagħad ġieli teħrequx xi kultant. Ma dejjem qegħdin hemmhekk għal xulxin u dejjem nagħmlu l-kuraġġ lil xulxin u jekk wieħed minna jkun ħajjereq, wieħed jgħin lil ieħor biex jiena li intella lilu u itella lili. Imma mbagħad ġifieri ħriġt u qed jien issa ħriġt qed infeq bil-mod. Infatti Marjar ma kien ġol villaġġ tal-milied ftit wara ta' l-operation. Ma nafx fejn Marjarma u għatlu jiena ġejja miegħek ta' għalli xiex għalli għad tiġi miegħek. Għatlu ma ħanerfa' xejn, għatlu ma jiena ġejja miegħek. Għatlu plis tħalli nixaw, taf kemm inħobbu x-xogħol. U dmort miegħu ġifieri xorta d-dinja ma tixtaq ta' qalbek, ja. Kellni bżonn nibqa' cancer free issa, dik dejjem li nitlob il-bombin. Ħankun nista' nkompli niltaqa' ma' nies tiegħi, il-parroċċani tiegħi saru il-ħbieb tiegħi, dik li nista' ngħid in-nies. Isi nagħmel familja oħra kull darba meta noħroġ inbih jiena, nitkellem man-nies. Għadhom sal-ġurnata imqassa tal-lum, immur f'ċertu festi jiġu jistaqsuni kif jiena. Sorry ta' ma rridx uweġġak jgħiduli, imma nista' ngħidlek kif int ngħidulhom anzi thank you u napprezza li intkom taħsbu fija. Hekk ngħidulhom thank you ħafna, veru nħu pjaċir min nistaqsini, lasek x'fiha ħażin. Ix-xewqa tiegħi dejjem kienet li nar ma' ħanut x'imkien post turistiku u nuri li turisti dak il-ħin nagħmilhom bħal display kif isir il-qubajt. Diġà għamilnija mal-Maltin fl-attivitajiet li jsiru fix-xitwa bħal Casa Fornaro, Chocolate Festival, Birgu Fest. Dak għandi karru tal-stainless steel bil-wiċċ tal-irħam u nsajjar
bil-qubbajt hemmhekk. U n-nies tiskanta min qatt ma għaddielhom minn moħħu li jrid jixtri biċċa qubbajt kif jarawk tagħmilha tqattalhom dak il-ħin taħraq u ddewwaqulhom jaħraq jispiċċaw jixtru, jiġifieri bir-riħa wkoll in-nies. U dik ix-xewqa tiegħi nixtieq nipprova nagħmilha mat-turisti. Meta jagħmel il-di tal-qubbajt isajjar quddiem in-nies, jiena nkun fuq l-istend l-oħra tal-ħelu, imma nkun qed insegwi. Tara n-nies jinġabru, jieħdu ritratti, nagħmluhom il-plattina biex jittejstjaw huma biex ikunu jafu se jixtru u x'inhu jagħmel eżatt. U bad pereżempju tibda tismagħhom taħraq ejja nixtru borża taħraq, qatt ma xajna borża taħraq. Imma l-feedback tagħhom tan-nies vera tarahom hekk li qegħdin jieħdu pjaċir jaraw xi ħaġa mhux tas-soltu għaret jagħmlu għaw il-qubbajt. Ara tarahom jifqu quddiemek hekk jħarsu speċjalment meta nkun Birku Fest u meta nkun Casa Fornajjo. Ħafna meta kont inkun li l-melliħin hemmhekk il-melliħin ma tlaħħaqx għal qubbajt jaħraq jixtru ħafna, jogħġobhom ħafna hemmhekk. Issa bnejna biċċa il-Crafts Village ta' Qali u kien bambin irid nippruvaw niftħu hemmhekk għax dawk is-sentej tal-Covid kellna nifqu naqra, ifhimni għamilt sentej wieqaf jiena. Ifhimni l-Covid hawn minn laqtitu naqaslu pereżempju 50% tal-business tiegħu, ifhimni u btejt għal min u baqa' għaddej. Jiena spiċċajt li tant kemm laqtitni 100% spiċċajt mort naħdem ma' nies. Kien jagħmel minn kollox ir-raġel tiegħi. Kien jemmur anke biex konna mmorru naqbdu fi żmien il-ġimgħa kbira biex inbijawh biex tajdaħħal xi ħaġa. Sentej tara r-raġel tiegħek imur tara tgħaddi minn quddiem il-bib tal-ħanut tara ħmaluq. Jiena kelli 5 full time miegħi, 2 minnhom it-tfal tiegħi. Kontra qalbi kelli waqqafhom ukollu. Dik weġġatni ħafna. Dik li tkeċċi lil-ulied dik weġġatni ħafna. Kellhom isibu xi ħaġa x'jagħmlu. Fehmthom is-sitwazzjoni x'inhi għalfejn jien għamilt hekk għax huma jafu li jiena ma keċċejthomx għal xejn u dan. Anzi kienu jinkwitaw għalina, kienu jinkwitaw għal missierhom għax jaraw inkwitatu fil-għaxija. Pruvajt għamilna xaħrejn, nippruvaw naraw sa jiġri, imma kif rajta li ġejja fit-tul u l-biċċa ta' xogħol da tigrava. Kelli nagħmel stoppu. Għax ma stajtx btejt għal-minu naqas li ftit mix-xogħol tgħid bqajt għaddej tgħid għal-minu tiġbor ħaq il-paga tiegħek u tal-ħaddiema. Xejn, totalment xejn. Aħna x-xogħol tagħna barra li narmaw fl-istols fil-festi, ma la festi mħassrin meċ isiru. Natu l-lokandi vojti magħluqin. Natu s-souvenir shops ġamal ta' Għawdex magħluqin ukoll fil-bidu kienu għalqgħu hemm turisti ma kinux qed jitlu. Ġifieri ma stajtx inkompli. Spiċċajt minn dlam sa dlam xogħol, spiċċajt ma nagħmel xejn. Amma għaddiet ukoll hekk il-bambin iritu. Ġejna bdejna issa. Tiena wara l-Covid bżajt li l-festi ħajjeħdu daqqa ta' ħarta. Minn triġar għal kontra. Aktar in-nies irvillaw għal-festa. Il-ħaq ġlietta fil-festi ta' jiġifieri fil-marċi tal-ofsinar tal-ħadd. Imma qabel kienu jagħmlu biċċiet ta' seretizzi ta' njama. Jagħmluha ġol-fidda. Jagħmlu bħala display bija ħalli kisir għax meta tinqala ġlieda u jkun ma' ġemp il-mejda tal-qubbajt u mmorru id-dejhom u jixtu l-qubbajt. Biex ma jaħdunniex biċċa qubbajt, kienna nagħmlu linjam pakkjat u jitfgħu linjama, kun jibs aktar. Ifhem, dan isu family business u hemm jiena, hemm ir-raġel, hemm il-ġiex tfal tiegħi, jiġri jiġu bla rajjes tagħhom jgħinuhom, hemm ir-raġel tiegħi, it-tfal tiegħu għandu 2. Mbagħad għandna ħafna ħbieb li jarmaw magħna. Li dejjem xtaqgħu ġifieri jarmaw mejda u jien għandi waħda ġieli nkun qiegħda niċċajta u ngħidilhom isma' tridu tarmaw mejda magħna, pereżempju, l-ewwel jgħidulek mbagħad jgħidulek nipprova ta' u kull min nipprova dejjem qala lira u jagħmlu l-kuraġġ u jerġgħu jiġu.
Mifhem bħala familja meta nkun qed innaħdmu. Hemmhekk xogħol-fabrika. Imorru tajjeb ħafna, daqqa ġejjin it-tfal jitkellmu miegħi, u daqqa jkun hemm il-kunjatu ħdejja noqgħod nitkellem miegħu. U daqqa deħlin jixtru, hemm nara x'għandhom bżonn. U daqqa mur fejn ir-raġel ngħidlu x'qed tagħmel, kun qed tagħmel pereżempju li jibes immur deħ. Insibu x'nagħmlu, għandu pjaċiru. Daqqa naqbduha pereżempju morna ġo festa, noqogħdu nitħattu kif morna, ġo fiha x'kien hemm u hekk u da. Jiġifieri ġieli tikolielu. Kif? Ġieli tikolielu jiġifieri. Ejju. Insomma, ma tantx tiskartata ma' Robert għax noqgħod bil-qiegħda kif nasal u jgħidilna itfgħu moħħkom hemmhekk ħanibdew għax illum għandna ħafna x'nagħmlu. U nagħmel qagħtej ma' ġenbi u ngħid mela dan xogħol illum. U nibda. Ifimnina dik ix-xewqa tiegħi li tgħid għal-mienu ntirtet għax ħadd ħafna xogħol, infaqt ħafna flus, ifimni jiena hekk ngħidilhom għandkom is-sodda mifruxa mhux bħala speċi jiena orrajt jiena sibt ċertu xogħol lest u għalmuni, imma mbagħad biddilt il-confectionery bnejt għali infaqt ħafna flus. Meta bdejt jiena konna nibdew berba mwejjed fil-festi. Mbagħad bdejna nkabru 6 u bdejna llum spiċċajna għandna 14 u anke 16, pereżempju f'Santa Marijat. Ikonna ħafna festi, narmawhom kollha Santa Marijat. Kellna ġiex mwejjed Rabatawdex f'Santa Marija, kellna l-festi l-oħra. U l-Mosta, kellna xi 6 hemmhekk. Mbagħad ikelli ħattart il-rendi li mqabba ħalaxaq. Meta xi snin ilu kienet ittieħdet id-deċiżjoni biex mill-pjazza tar-Raħal jitneħħew il-gabbani tal-ikel u dawn jitpoġġew iktar il-barra miċ-ċentru tar-Raħal, il-mejda tal-Qubbajt kienet eżentata minn din id-deċiżjoni u dan sar għal fatt li l-mejda tal-Qubbajt hija parti integrali mill-armar tal-Festa Maltija. Il-Qubbajt l-abjad dejjem kien it-tradizzjoni, sewwa l-Qubbajt l-abjad. Imma mbagħad ma' żmien bdejna ndaħlu taċ-ċikkulata, bdejna ndaħlu tal-istroberi, tal-frawli, tal-larinċ, tal-minta u bdejna inħalt biex tgħid turisti flok ħadlek biċċa bajda. Ħadlek biċċa bajda u biċċa tal-frawli jew biċċa taċ-ċikkulata magħha. Iżżid aktar ma jkollok aktar hemm ċans li bniedem flok waħda ħadd ngħid tlieta. Anka liebes qabel konna nagħmluh bi ftit lews, tagħmlu hekk ġad-dawl. Tara ħajsuħ ġieġ, tara l-lewsi, illum l-Qubbajt imlejnieh b'aktar lews u ġel lews. Anka l-artab għandna normali, mbagħad għamilna ieħor bi 3 darbiet aktar lews. L-Maltin speċjalment, ifhimni, iħobbu żaqhom iridu xi ħaġa aħjar, dejjem tipprova timpruvi għall-palatu.